Fl-aħħar 24 siegħa żewġ persuni oħra f'pajjiżna mietu bil-COVID-19 biex bekk in-numru ta' vittmi żdied għal 716, numru li rifletti l-vittmi tal-pandemija li laqtitna f'dawn l-aħħar sentejn. Bejn it-3 u l-4 nstabu 76 każ ġdid ta' COVID-19 u fihom 160 persuna oħra biex bekk in-numru ta' każijiet attivi naqas għal 2148. Sa issa fl-aħħar 4 ijiem mietu 3 persuni kaġun tal-imxija, intant issa tħabbar li se jkunu titneħħew żewġ restrizzjonijiet oħra marbuta mal-COVID-19. Il-deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern għal dan fil-Parlament li biftejm mal-Ministeru tat-Turiżmu mis-6 ta' Ġunju li ġej se jitneħħa l-obbligu li tfal taħt 12 sena irid ikollhom test negattiv tal-COVID-19 biex jivvjaġġaw, dan wara li t-tnejn li għadda ma baqax aktar obbligatorju li jintlibsu maskri fuq l-ajruplani minn persuni li jitilqu minn jew li jkunu ġejjin lejn Malta. Intqal ukoll li mis-6 ta' Ġunju se jitneħħew restrizzjonijiet dwar id-distanzi soċjali fi-Child Day Centers biex dawn ikun jistgħu joperaw skont il-liċenzja tagħhom.